Il-parteċipazzjoni ta' Aiden fil-Eurovision 2026 qed tkompli tieħu spinta fuq livell internazzjonali. Aiden fil-Bulgarija fejn kanta l-kanzunetta li se tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Bella. Huwa kanta bħala mistieden fil-finali nazzjonali s-sibt filgħaxija fejn intgħażlet il-kanzunetta Bulgara għall-Eurovision. Din il-wirja tifforma parti mit-tħejjiet ta' Aiden fi triqtu lejn il-finali tal-Eurovision fl-Awstrija f'Mejju. Alice, look. No way. I'm meeting me. Fil-Bulgarija waltaqa' fost oħrajn mal-artist kompetitur Alice mill-Albanija, kif ukoll mar-rebbieħa tal-finali nazzjonali tas-serata Bulgara Dara. Aiden der ukoll fi programm popolari ta' filgħodu fuq l-Istazzjon Nazzjonali fejn tkellem dwar il-vjaġġ li waslu sal-Eurovision. Hello, good morning. I know that Bulgaria here as well. F'Novembru li għadda rrekordja Bella flimkien mal-Orkestra Sinfonika Bulgara, esperjenza li huwa diġà kien iddeskriva bħala waħda speċjali. Hekk kif l-Eurovision qed joqrob, Aiden se jkompli jippromovi Bella b'intervisti fuq pjattaformi online, televiżjoni u stazzjonijiet tar-radju madwar l-Ewropa. Bella, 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 bella.